Grupp ta' Abbatini mix-Shareholders żammu ma' tradizzjoni li bdiet aktar minn 30 sen ilu li ta' kull sena li fil-bidu tas-sena ġdida jżuru l-kunvent tal-klawsura ta' Santa Katarina fil-Belt. Hawnhekk joffru xi jogħtijiet li jkunu ġabru tfal tal-parroċċa f'dawn iż-żminijiet ta' festi biex isostnu l-ħidma tas-sorijiet tal-klawsura. Il-kunvent li jinsab fi Triq ir-Repubblika għandu rabta kbira max-Xara għax kien propju wara l-eqel tat-tieni gwerra dinjija li jerbo sorijiet minn dan ir-raħal pittoresk marru bħala sorijiet tal-klawsura f'dan il-monasteru. Madre Mikelina Mifsud għaltinna li s-sister Olajsja, waħda mill-5 sorijiet f'dan il-kunvent, il-unika soru mix-Xara li baqa' ħajja bl-omor ta' 92 sena. Kenna 4 sorijiet mix-Xara għax fi żmien il-gwerra sorijiet hawnhekk marru Għawdex. U ġabu magħhom 4 sorijiet mix-Xara. Issa 3 minnhom ma bejn joħodhom u baqgħna waħda għandha 92 years. Il-madre żiedet tgħid li tħossha grata għall poplu tax-Xara u li ta' kull sena tkun qed tistenna lil dan il-grupp tal-Abbatini biex iżurhom. Kull sena dawn iż-żminijiet dejjem iġibu l-provvidenza għad kbir ta' affarijiet. Tara tfal għadhom żgħar u tant huma entużjażmi li jġibu dawn l-affarijiet. Francesco Sultana, wieħed mill-Abbatini, stqarmana li din l-esperjenza se jibqgħu jżommuha tul ħajjithom kollha. Dan il-ġest tant sabiħ li ilu isir madwar 30 sena, aħna l-Abbatini żgur se nibqgħu niftakru u se nikbru f'dawn il-valuri u nibqgħu ngħinu lil minnu fil-bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.